Inqas minn 100 kilometru l-bogħod fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja, il-prezzijiet tal-fuels reġgħu għolew għal darb'oħra fi spazju ta' ftit ġimgħat bil-pis ikompli jaqa' kompletament fuq iċ-ċittadini. Il-gazzetta Il Fatto Quotidiano iddeskriviet il-prezzijiet il-ġodda bħala stratosferiċi dan kif ċerti pompi tal-petrol bħal dawk fit-Tramuntana olew għal €2.72 kull litru. Dan hu l-ekwivalenti tad-doppju tal-prezz f'pajjiżna fejn il-petrol illum jinbieħ għal €34 kull litru, waqt li għad-diesel il-konsumatur Malti ħallas €21 għal kull litru. Ovvjament f'pajjiżna l-konsumatur Malti m'għandu xejn mill-piżijiet imposti fuq il-ġirien tagħna u oħrajn fl-Unjoni Ewropea la darba baqa' jgawdi l-istess prezzijiet stabbli ta' dawn l-aħħar snin grazzi għall-interventi tal-Gvern li mill-bidu tal-gwerra fl-Ukrajna sorbaw kull daqqa fiż-żidiet. Għal kull litru f'petrol fl-Italja f'pajjiżna tixtri 2 litri u ftit aktar. Bħala eżempju, kull darba li jimtela tank tal-petrol ta' vettura f'pajjiżna, ċittadin Taljan irid iħallas iżjed bid-doppju għall-istess ammont ta' litri ta' fuel. Il-Fatto Quotidiano innota kif l-Italja, fejn is-suq hu wieħed liberalizzat, dawn il-prezzijiet huma għal pumpi magħrufa bħala self-service għax f'każ li sewwieq ta' vettura ikun servut minn ħaddiema tal-pompa, il-prezzijiet saħansitra jqarbu €3 għal kull litru. L-istess jista' jingħata d-diesel li fl-Italja qed jinbeħ għal €2.60 fil-litru. F'termini tanġibli, dawn il-prezzijiet ifissru li biex persuna timla karozza medja ta' familja trid tonfoq xejn inqas minn €136, meta f'pajjiżna karozza simili tiswik bis-€67. Il-gazzetta tattribwixxi l-problema ta' żidiet f'dawn il-prezzijiet li qed iniżlu għarkubtihom lill-Italja u pajjiżi oħrajn Ewropej għal miżuri li ġew attoddati mill-gvernijiet rispettivi. Il-pompi fl-Italja ġew obbligati jesponu b'mod eku il-prezz medju tal-fuels fil-pajjiż biex is-sewwieqa jkunu jistgħu jqabblu sew il-prezzijiet li qed ikollhom iħallsu f'pompi ta' kumpaniji privati differenti.